Il-Knisja Kattolika l-erba' ċelebrat il-festa tal-Immakulata Kunċezzjoni. Dama tal-Knisja Kattolika li kienet ipproklamata mill-Papa Piju IX fit-8 ta' Diċembru tal-1854. F'pajjiżna din il-festa tkun iċċelebrata b'devozzjoni kbira partikolarment f'Bormla fejn fil-Knisja Kolleġjata nżammet il-Qudiesa Solenni mmexxija mill-Arċipriet, il-Kanonku Anton Kassar bis-sem tal-Kapitlu tal-Kolleġjata. Għal din il-Qudiesa li fija twassal ukoll il-paniġirku attendew fost l-oħrajn il-President ta' Malta George Vella u l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, flimkien ma' diversi deputati, kunsillieri lokali tal-Partit Nazzjonista u kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Pajjiżna din il-festa jiċċelebrata fit-tliet parroċċi dedikati lill-Immakulata Kunċezzjoni, f'Bormla, fil-Ħamrun u f'Talibraċ, għalkemm il-festa ta' 8 ta' Diċembru tkun iċċelebrata wkoll b'solennità anke f'lokalitajiet oħra inklużi r-Raba' Għawdex. Din is-sena kienet speċjali wkoll iċ-ċelebrazzjoni li jagħmel Papa Franġisku f'jum il-Kunċezzjoni hekk kif wara nofsinhar irregala il-warda tad-deb lill-ikona Marjanna f'Santa Marija Maġġore. Dan huwa ġens b'sens storiku kbir, ġens li kien ilu ma jisseħ xejn anqas minn 400 sena. Intant il-festa tal-Kunċezzjoni fissret ukoll il-bidu ta' tmiem il-ġimgħa twila l-ħafna mantin illi għażlu jkomplu bix-xiri ta' rigali għall-miliet. Dan fil-waqt li ma naqsux l-attivitajiet, il-kunċerti u l-festeġġamenti f'diversi lokalitajiet, mhux binqas fil-Belt Valletta.